Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qiegħed jiddejja għall-Kunsill Ġenerali għax jibżgħal il-Kunsill Ġenerali se jagħmel iktar ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Żvela dan The Malta Independent b'sorsi fil-Partit Nazzjonalista jitkellmu dwar is-sitwazzjoni li nsab fiha l-partit. Il-ġimgħa li għaddiet il-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil ġabret petizzjoni b'200 firma sabiex jitlaqa l-Kunsill Ġenerali u tiġi preżentata mozzjoni ta' fiduċja fil-konfront tal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil The Malta Independent li Adrian Delija qed jibżgħal il-Kunsill Ġenerali li dejjem ixxandar live fuq net-television jispiċċa fi programm televiżiv fejn iż-żewġ fazzjonijiet ta' Delija u Simon Busuttil jispiċċaw biċċru lil xulxin fuq television. Il-petizzjoni sabiex jitlaqa l-Kunsill Ġenerali stiġi diskussa l-ħamis li ġej fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Laqa li matula jrid jinħatar il-President tal-Eżekuttiv il-ġdid wara li reżenja mill-kariga Mark Anthony Sammut. Fl-istess laqa jrid jinħatar ukoll il-President tal-Amministrattiv wara li reżenja mill-kariga u minn Deputat Nazzjonalista David Stellini. U jrid jinħatar ukoll it-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista wara li David Camilleri reżenja mill-kariga wara li vvota fl-elezzjoni għall-Koption meta ma kellux dritt tal-vot. Intant, l-Independent tinsab informata li l-Partitari Nazzjonalisti tal-fazzjoni ta' Adrian Delija ġabru petizzjoni firmata minn aktar minn 200 ruħ sabiex iwieġbu l-fazzjoni ta' Simon Busuttil u Adrian Delija jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija ilu aktar minn xahar jipprova jsalva postu fil-Partit Nazzjonalista u jevita milli jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Bil-fazzjoni ta' Simon Busuttil trid lil Adrian Delija jirreżenja wara li t-tmexxija tiegħu waslet lill-Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Ta' Busuttil jaraw lil Adrian Delija bħala persuna dubjuża minħabba l-allegazzjonijiet serji fil-konfront tiegħu li daħħal flus f'kont bankarju ġej mill-prostituzzjoni. Delija qatt ma talab inkjesta maġisterjali sabiex inaddaf ismu minn dawn l-allegazzjonijiet dubjużi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.